fu, rajtek tħares taħt il-għajn u ċekwa, iżda mhux bix-xejn. Fil-modija li twassalna Santa Maria dik il-bajja tant kemmija kella tkun fid-destin ta' tnejn. Sigar u sibt il-kelb bix-xemx iżeskura li ma tafx tħemm. Hemmhekk rajtni risa lejn bis-simpli jien poġġejt daqin. Tkellimna fit-tul u dħaqna l-koll xi ġralek id-dar xi nqala x-xogħol. Inżilna fil-bajja ta' San Niklaw, għajnejja bħal-ġmila qatt ma kienu raw. Ġewwa ramel inħallejt il-passi trid biex niġi għal dejn. Għajt miexi warajt bħal-bell mistur, bħal-kaċċatur wara l-asfur. Rajtek tħares taħt il-għajn u ċekwa, iżda mhux bix-xejn.